Il-budget tas-sena d-dieħla se jkun preżentat mill-Ministru Clyde Caruana nhar it-tnejn 28 ta' Ottubru bir-replika tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech issir it-2 ta' Novembru. Din id-data tħabbret mill-Prim Ministru mexxej tal-Labor Roberta Bela waqt li jinsab f'New York mal-familja u d-delegazzjoni sħiħa, tantu hekk illi Labor ma organizza ebda attività politika jew messaġġ fuq il-midja tiegħu. Fil-kumment tiegħu Bela saħaq illi se jkun qiegħed iwessa tax bans u li se jiffoka fuq is-soċjali ironikament wara 11-il sena ta' Gvern Soċjalista illi nesa lin-nies u wara illi qiegħed jara l-fiduċja tal-poplu tonqoslu. Fl-aħħar jiem u ġimgħat l-imsieħba soċjali appellaw lill-Gvern ta' Bela sabiex joħsieb lill-familji Maltin u Għawċin sabiex jindirizza iż-żieda fil-popolazzjoni l-isforz il-mudell ekonomiku applikat mill-Gvern tal-Labor itħalli daqqa fuq l-infrastruttura tal-pajjiż illi mhux qed laħħaq. Bidla fil-mudell ekonomiku illi l-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jappella lill-Gvern dwarha. Bidla illi l-poplu qed jitkarrab għaliha biex verament ikun jista' jgħix ħajja li tixraqlu. Minn dan il-budget, iċ-ċittadin qiegħed jistenna kif il-Gvern se jkun qiegħed isolvi l-problema tat-traffiku, kif se jkun qiegħed jgħin is-sistema tas-saħħa li kull ma jmur tinsab arkubteha għad-detriment tal-ħaddiema u l-pazjenti, ambjent aktar san u edukazzjoni aktar b'saħħitha. Budget li għandu jindirizza l-edukazzjoni, xogħlijiet ta' kwalità u kif se jkun qiegħed jindirizza l-għoli tal-ħajja kif kollox qed jindika li Bela se jkun qiegħed iwaqqaf l-iskema stabbiltà dan filwaqt li qed iżieda ta' 6 euro f'kola illi se tibqa' tiġi ntaxxata. Intant, il-budget qed jasal f'mument delikat ħafna l-poplu Malti u Għawċi fejn wieħed mhux biss jistenna paroli u wedid firħa iżda azzjonijiet tanġibli u fuqhom biex verament dan il-pajjiż ibiddel ir-rotta illi qabad.